Approvata mill-Parlament il-mistoqsija tar-referendum dwar id-divorzju li se jsir nhar 28 ta' Mejju. Wara 10 seduti b'diskussjoni ta' 27 siegħa, żewġ deputati tal-gvern Orlando u Jesmond Muljet ivvutaw man-naħa tal-Oppożizzjoni biex il-mozzjoni kisbet maġġoranza. Ir-riżultat tal-votazzjoni huwa 36 favur, 33 kontra, il-mozzjoni kif emendata għaddiet. B'dan ir-riżultat il-mistoqsija tar-referendum dwar id-divorzju mhux se tkun biss iva jew le kif ried il-gvern, imma se tirrifletti l-qofol tal-liġi proposta mid-deputati Orlando u Evarist Bartolo. Il-mistoqsija se ssaqsi lill-elettorat taqbel mal-introduzzjoni tal-għażla tad-divorzju f'każ ta' koppja miż-żewġa li tkun ilha separata jew tkun ilha ma tgħix flimkien mill-inqas 4 snin u meta ma jkun hemm l-ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni bejn il-miżżewġin fil-waqt li jkun garantit manteniment adekwat u jkunu mħarsin it-tfal, b'hekk il-votant se jkun f'pożizzjoni li jiddeċiedi mhux biss jekk irid id-divorzju imma x'tip ta' divorzju jrid. Intant fi żmien 15-il ġurnata millum irid joħroġ avviż kont il-liġi illi jiddikjara li se jinżamm referendum fit-28 ta' Mejju. Imbagħad jiskatta l-mekkaniżmu stabilita l-arranġamenti loġistiċi li għandhom bżonn jagħmlu l-Kummissjoni Elettorali u l-partiti politiċi.